Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-quddisa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għamel mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek imma wkoll li dejjem inħobbuh għax inti qatt ma tċaħħad mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bis-sieħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej qal lill-Abram: Qum u itlaq minn artek, minn art twelidek u minn dar missierek, lejn l-art li jien nurik. U jien nagħmlek ġens kbir, imbierkek u nkabbarlek ismek u inti tkun barka. Jien imbierek lil min ibierkek u nisħet lil min jisħtek. U jidbirku bik it-tribujiet kollha tal-art. U telaq Abram kif kien qallu l-mulej, u mar miegħu Lot. U Abram kellu 75 sena meta ħareġ minn Ħaran. U ħa miegħu Abram il-Saraj martu, u l-Lot bin ħuh, u l-ġid kollu li kienu għamlu, u n-nies li kienu kisbu f'Ħaran. U ħarġu biex imorru f'art ta' Kanan, u waslu fl-art Kanan. U Abram qasam l-art sas-santwarju ta' Sikem, sal-balluta ta' Mori, u dak iż-żmien kien hemm il-Kananin fl-art. U il-mulej der lill-Abram u qallu: Lin-nislek qatt nagħti din l-art. U hemm bena artar lill-mulej li kien derlu. Min hemm telaq lejn il-muntanja fuq in-naħa tal-vant ta' Betel u waqqaf l-arix tiegħu hemm bi Betel fuq il-punent u Aj fuq il-vant. U bena hemm artal lill-mulej u sejjaħ isem il-mulej. U Abram baqa' sejjer miexi u miexi lejn in-Negeb. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla.
Għas-salm ngħidu flimkien, ħin il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Ħin il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Ħin il-ġens li l-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li hu għażel bwirtu. Mill-loli ta' smewi taħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. Flimkien, ħin il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu, biex jaħlisom mill-mewt ħaldjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Flimkien, ħin il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fik hi it-tama tagħna. Flimkien, ħin il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Il-kelma ta' Alla ħajja u qawwija, tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu tiġġudikawx biex ma tkunux iġġudikati. Għax bl-istess ġudizzju li tagħmlu intom tkunu ġudikati. U bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Xi trid tħares lejn it-tibna li hemm fajnħuk għax ma tarax it-travu li għandek fajnek int. Jew kif tmur tgħid il-ħuk ħanneħilek it-tibna minn għajnejk meta stess fajnek għandek travu. Jew iġbieħor neħħi l-ewwel it-travu li għandek fajnek int, ħalli mbagħad tara sewwa tneħħi it-tibna minn għajnħuk. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kemm jiswa taġid meta aħna dil-kelma ta' Ġesu ngħixuha. Ġesu jgħid tiġġudikawx. Jgħid li aħna m'għandniex niġġudikaw il-persuni il-qalb tagħhom kif huma quddiem Alla. U jgħid xi jiġrilna kultant li fil-ġudizzji tagħna li ngħaddu bi kliemna jew anke f'moħħna. Imma ovvjament l-ikbar ħsara ssir kultant fil-kliem, inkunu qegħdin inħarsu lejn ħadd ieħor u naraw il-ħażin tiegħu jew tagħha, id-difett tiegħu jew tagħha, u ma nintebħux b'tagħna bil-ħażin li għandna aħna. U għalhekk Ġesu qed jgħid lilna lkoll ma niġġudikawx. U nifhmu għaliex aħna meta niġġudikaw lil persuna inkunu qegħdin ngħaddu ġudizzju minn dak li naraw minn barra. Aħna ħadd minna ma jista' jidħol fil-moħħ ta' ħadd ieħor jew fil-qalb. U allura kultant ngħaddu ġudizzju minn dak li naraw minn barra. Mentri Ġesu jrid li dal-ġudizzju nħalluh f'idejn Alla. U għaliex? Għaliex hu ma jarax biss il-faċċata ta' barra, u jara il-moħħ, il-ħsibijiet, l-intenzjonijiet tal-bniedem, u jaraf il-qalb, il-profondità tal-qalb.
U jara fil-mulej ċirkustanzi kollha li aħna kultant għasin kunu nafuhom fuq persuna, l-istorja tagħha, l-influenzi tagħha, id-dibatija tagħha. Il-ġudizzju tal-persuna inħalluh fidejn Alla. Sa irridu nifhmu sew il-kliem ta' Ġesu. Aw qed jitkellem fuq ġudizzju tal-qalb tal-persuna, kif inhi quddiem Alla. Imma meta jgħid Ġesu tiġġudikawx, ifisser ukoll li aħna meta nħarsu lejn id-dinja ma narfux nażlu bej it-tajjeb u l-ħażin, ngħaddu ġudizzju fuq dak li huwa tajjeb u dak li huwa ħażin. Jekk, pereżempju, inti tara xi ħaġa li tassew ħażina, ħansemmi abbuż, korruzzjoni, violenza. Inti għandek tgħid ma niġġudikax, u tibqa' għaddej tagħmel qed tagħmel, speċjalment jekk inti għandek responsabilità tal-persuni illi qed tarahom jagħmlu ħażin. Le, mhux hekk qed jgħid Ġesu. Ġesu qed jgħid anzi li aħna għandna dejjem ir-responsabbiltà li nażlu bejn it-tajjeb u l-ħażin, jiġifieri bejn l-azzjonijiet li huma tajbin u dawk li huma ħżiena. U għandna din ir-responsabbiltà li rridu nerfawha. Jiġifieri jekk jiena nara sitwazzjoni ta' abbuż, ta' korruzzjoni, ta' violenza, ma nistax jiena nagħlaq għajnejja biex ma narax, widnejja biex ma nismax u ħalqi biex ma nitkellimx. Irrid nieħu passi mal-ewwel. Dik hi r-responsabbiltà tagħna. Ma jfissirx li tagħmel dan bi spirtu ta' vendikazzjoni, ta' mibeda għax xejn. Anzi tagħmilha b'imħabba lejn kulħadd, anke lejn il-persuna li hi responsabbli ta' xi azzjoni ħażina. Illa li xinti li tkun qed tagħmel huwa biex twaqqaf dak li hu ħażin. U għandna bżonn aħna nifhmu din li mhux l-affarijiet jibqgħu għaddejjin bl-iskuża li ngħid jiena ma niġġudikax. Jekk jiena pereżempju xi ħadd jibda jkellimni fuq il-qtil li f'ċerti ċirkustanzi li toqtol huwa tajjeb, jew li toqtol jekk innifsek jew ħadd ieħor huwa tajjeb. Ma nistax ngħid jiena ma niġġudikax. Ħażin, il-qtil huwa ħażin. Għalhekk għandna bżonn aħna nifhmu sew il-kliem ta' Ġesu. Li ngħaddu ġudizzju fuq dak li huwa tajjeb u ħażin u essenzjali fil-ħajja. Li ma jridx huwa li l-persuna mbagħad niġġudikawha il għaliex il-qalb tal-persuna kif inhi quddiem Alla dik inħalluha f'idejn Alla. Hemm ma ngħaddux ġudizzji fuq il-persuna. Nitolbu l-mulej biex jagħtina dan l-erf u din il-qawwa anki biex aħna nkunu kapaċi nażlu bejn it-tajjeb u l-ħażin. Niġġudikaw bejn it-tajjeb u l-ħażin imma qatt ma niġġudikaw lill-persuna nnifisha kif inhi quddiem Alla dik inħalluha għalih il-ġudizzju tagħha inħalluh f'idejh. Bħala ulied tal-istess missier tagħna ejjew b'fiduċja nresqulu t-talbiet tagħna. Kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulejjejna biex aħna ma niġġudikawx
ma nikkundannawx il-persuni nħalluhom fidejk biex tiġġudika inti nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna nkunu kapaċi bl-erf li tatina inti niġġudikaw dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin biex nażlu dejjem dak li joġob lilek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għall-istudenti li qed jagħmlu bħalissa l-eżamijiet u li jagħtihom l-għajnuna fl-istudji tagħhom u fl-eżamijiet nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-paċi fid-dinja tant pajjiżi fejn hemm il-konflittu l-ġlied u tant nies li huma vittmi innoċenti tal-aggressjoni, tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna nqattal qed nagħmlek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal
ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk għatilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo Malla Marija ma' San Giusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikta fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħarruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħarruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħarruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Inti mulej ġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u d-dem aziz ta' ibnek. Fiħnina tiegħek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li blajda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lill-Alla. Wassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel sitt ġarar mimlija sa' xfar bil-ma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li żjed ikkumplikati u l-mumenti li żjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw wkoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija, ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena nbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fejn kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Nofru dan il-Rożarju llum għal-familji li jkunu għaddejjin minn diffikultajiet biex isibu l-għajnuna li jeħtieġu.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana, ejna u għafmana, glorja lil-Missieru lil-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissimo rina l-inti jomna, għalik jismat tal-btana dak it-twelet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrina tubietna ħarisna minna tal-infern, u ġenereweħ kolla wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw flow il-misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun ommalla. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżan ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-dubietna palma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlijan mulejmijek imbirkanti fossin nisan birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ommalla itlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlijan mulejmijek imbirkanti fossin nisan birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ommalla itlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlijan mulejmijek imbirkanti fossin nisan birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ommalla itlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlijan mulejmijek imbirkanti fossin nisan birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ommalla itlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlijan mulejmijek imbirkanti fossin nisan birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ommalla itlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlijan mulejmijek imbirkanti fossin nisan birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ommalla itlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlijan mulejmijek imbirkanti fossin nisan birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ommalla itlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlijan mulejmijek imbirkanti fossin nisan birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ommalla itlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlijan mulejmijek imbirkanti fossin nisan birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ommalla itlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlijan mulejmijek imbirkanti fossin nisan birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ommalla itlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lil-Missieru lil-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo rina l-inti jomna li kismat tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern, u ġenereweħ kolla wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. U bisna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dubietna palma nafru l-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlijan mulejmijek imbirkanti fossin nisan birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ommalla itlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlijan mulejmijek imbirkanti fossin nisan birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ommalla itlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlijan mulejmijek imbirkanti fossin nisan birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ommalla itlopalina mid-imbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlijan mulejmijek imbirkanti fossin nisan birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ommalla itlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlijan mulejmijek imbirkanti fossin nisan birek il-frotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet tal-ina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna tobietna, ħarisna minna tal-infern, u ġeneru kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Mis-sena li inti fis-semawiet tqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna, bħalma nafru l-menu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fossi nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet tal-ina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna tobietna ħarisna minna tal-infern u ġeneru kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Mis-sena li inti fis-semawiet tqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma nafru l-menu ħati għalina,
la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidra fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Mis-sena li inti fis-smawiet tqaddes ismek tilisa tnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. U biżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fossin nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik jisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħniena ħajjeħ l-ewwa ta' matana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turuf nagħtu li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfu f'dan l-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina, wara dan għat-turuf ramment lil Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek, u ħanina, u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna, palma nafru lil-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fossin nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulejn mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Mister Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa la wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdussija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddesin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej.
ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisu Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejalla nitolbuk li ngabdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlussin id-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-inferi x-xitan u l-ispirti żena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l-kan fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa taħħa, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult, għaddes Giuseppe kum missir għalina u koll, u meċina fi triq tal-ħajja, għalanna l-grazzja ħnina l-kuraċ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. Santo Rocco, itlob għalina. San Paul Missirna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beato Nazio Falzon, itlob għalina. Beata Deodata Pisani, itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Tal-ħġeb ħalejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, katina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħpetilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorju saħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.